Għaliex qiegħed nippersegwitani ilha l-kelma veru. Għaliex qiegħed nippersegwitani. Mela San Pawl kien raġel ħażin. Mela San Pawl kien raġel ħażin biex jippersegwita lil Ġesu. Mela ħanejdilkom jiena. San Pawl. Mill-ewwel ma għadx jistaqsi ħafna San Pawl, beda jemmen f'Ġesu. Ara kemm kien raġel tajjeb San Pawl. Beda jemmen mill-ewwel. Mbagħad mar fejn kien sejjer għax joqgħodha wara l-Knisja. Mela min kien Ananija? Kien xi ħadd jimxi nisraq. Meta huwa jiekol mad-disċipli tiegħu, ħal ħobs radlek il-ħajr, qasmu, tawulhom u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Imbagħad ħal-kalċi mimli bl-imbit tal-amurat-lek il-ħajr, tal-kalċi lid-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal-dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubin. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. U għatina l-ġar u l-qawwa tat-talb tiegħu u li bħala ħabib ta' Kristu u għerrib tiegħu jiddi bħala xhur ħaj tal-Evanġelju u b'mod tal-għaġeb jidħol għalina quddiem. L-istess Kristu sidna.